Il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech irid jikkontribwixxi biex pajjiżna ikun wieħed mill-protagonisti ewlenin fil-ġlieda kontra l-isfidi li qed iġib miegħu it-tibdil fil-klima u għalhekk li jrid jagħmel bidla b'viżjoni ħalli ssir qabża ta' kwalità anke f'setturi importanti bħall-ambjent. Dan saru l-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għall-ambjent u t-tibdil fil-klima Robert Kutajjar matul konferenza tal-aħbarijiet fejn qal li fost l-oħrajn min issa l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jippreżenta bozz ta' liġi li jipproteġi żoni protetti milli jkunu abbużati minn dipartimenti u awtoritajiet tal-gvern bl-iskuża li xogħol li jsir fihom ikunu ta' emerġenza meta mhux dejjem ikun il-każ. Meta qed nitkellmu dwar bidla b'viżjoni anke fl-ambjent huwa suġġett li qed jinkwieta. Smajna 90% taż-żgħażagħ fl-aħħar ġranet jgħidu li l-ambjent qed jinkwietom. It-tfal ukoll il-familji Maltin u allura naħseb illi wkoll inti għandek tkun magħna biex flimkien ukoll bi Gvern Nazzjonalista ġdid inwettqu bidla b'viżjoni anke fil-qasam ambjentali. Robert Kutajjar kompla li barra minn hekk Gvern ġdid Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech jara li jsir studju li jilqa' l-isfidi tal-bajjiet u l-baħar madwar il-kosta kif ukoll li 33 sit ikklassifikat bħala Natura 2000 jiġu moddija lill-NGOs biex ikunu maniġjati minnhom. Minnaħa l-oħra dawk l-NGOs li diġà jamministraw xi wieħed minn dawn is-siti ikunu mejjuna mill-Gvern biż-żidiet meħtieġa fir-riżorsi finanzjarji u umani. U qal li sa mill-1989 Gvern Nazzjonalista diġà kien parteċipi fil-ħidma tan-Nazzjonijiet Uniti dwar it-tibdil fil-klima bil-kontribut tal-Ministru ta' dak iż-żmien Censu Tabone. Illum din il-ħidma qed tkompli bi proposti għal futur aħjar. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-Ekonomija l-Ħadra David Take li qal li din tat-tibdil fil-klima hi sfida reali u għax pajjiżna mhux eċċezzjoni irid jagħmel il-parti tiegħu wkoll. Fost l-oħrajn qal li rridu naraw li pajjiżna jnaqqas l-emissjonijiet mill-karozzi u minflok jippromovi aktar l-użu ta' karozzi elettriċi. U spjega li Gvern ġdid Nazzjonalista jibbaża l-istrateġija tiegħu fuq il-ħsieb ta' Always Be Charging fejn iċ-charging points ikunu f'kemm jista' jkun postijiet li jintużaw mill-poplu bħal pjazzezz u fejn il-knejjes. Dan ikun jista' jsir bżieda fl-infrastruttura. Il-qafas tal-istrateġija tagħna bħala Gvern alternattiv u li nieħdu bis-serjetà l-elettrifikazzjoni tal-flotta tagħna. Verament ninċentivaw lin-nies li jaqilbu għal karozzi elettriċi billi ma nġalluhomx ikollhom bil-fors ibidlu il-ġurnata tagħhom biex ikunu jistgħu jiċċarġaw. Always be charging. Minnaħa tagħha Janice Katkuti, kandidat għall-elezzjoni ġenerali li ġejja u l-persuna li tmexxi l-Working Group PN Greens, tenniet li l-ambjent u verament tal-qalb il-Partit Nazzjonalista għax jaf li dan jaffettwa l-għajxin ta' kull wieħed u waħda minna. U għalhekk qalet li pajjiżna jeħtieġ gvern li jkollu għal qalbu il-benesseri tagħna. L-ambjent huwa xi ħaġa li jaffettwana lilna lkoll, jaffettwa lilna il-well-being tagħna li wara kollox jagħmilna dak li aħna. Janice Katkuti qalet li l-konferenza internazzjonali COP26 hi l-okkażjoni ideali biex il-pajjiżi jingħaqdu ħalli nħallu dinja aħjar lill-ġenerazzjonijiet ta' warajna. Fost l-oħrajn la darba u stmat li fis-seklu li ġej it-temperaturi madwar id-dinja jistgħu jiżdiedu bi 3 gradi Celsius. Dwar il-ħidma ta' PN Greens spjegat li l-Partit Nazzjonalista se jara li jinvesti biex fuq il-bejt tad-dar ċentrali jinħoloq solar farm filwaqt li se jara li l-proprjetajiet kollha tiegħu jissebħu b'aktar pjanti u siġar.